Għamel 3 snin konsekuttivi ma jiddikjara xejn u meta mbagħad iddikjara x'jaqla għal fini ta' ħlas ta' taxxa li ddikjara kien dubjuż. Il-Gazzetta kulħadd irrapportat kif id-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi jew ma daħħalx il-formula tat-taxxa jew meta daħħalha għamilha b'tali mod li ħalla ħafna dubji. Dan kollu ħareġ fil-beraħ wara li nhar il-ħamis li għadda One News żvela li Jason Azzopardi li tant jitkellem fuq il-governanza tajba ma jiddikjarax xi flus jaqla. Matul il-jum, one.com.mt ippubblika l-uniku dikjarazzjoni tat-taxxa li Jason Azzopardi daħħal fl-aħħar 4 snin, jiġifieri dik tal-2019. F'din il-formula jidher b'mod ċar li Jason Azzopardi ma ddikjarax id-dħul mill-professjoni legali jew negozju u ddikjara biss dħul ta' ftit mijiet ta' euro mill-università u l-onorarja parlamentari. Dan il-fatt għajjem dubji kbar, anki għaliex Jason Azzopardi tgħid kemm jiftaħar li huwa avukat imqabbad u allura l-fatt li skontu qed jgħid li ma qala xejn mill-professjoni ta' avukat jew in-negozju tad-ditta legali li jinsab involut fiha kompla jqajjem iżjed mistoqsijiet. Dan it-tarif ta' x'iddikjara jew x'ħalla vojt Azzopardi inkiseb mill-Speaker meta kien mitlub mill-editur ta' One News biex skont il-liġi tintbagħat kopja ta' tax returns ta' Jason Azzopardi. Min dan it-tarif irriżulta li Jason Azzopardi ġie qawwi mill-obbligi legali tiegħu u ma ddikjarax it-taxxa għal numru ta' snin. Fil-fatt, Jason Azzopardi ma ddikjarax id-dħul tiegħu tal-2016, tal-2017 u tal-2018. Fl-aħħar sigħat kienu bosta li kummentaw dwar kif l-aġir ta' Jason Azzopardi mhux biss jikser il-liġi iżda jikser ukoll l-etika li hi mistennija minn rappreżentant tal-poplu. Dan wasal biex il-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika intalab jinvestiga l-aġir ta' Jason Azzopardi. Jirriżulta li fl-istess jum li One News talab tax returns ta' Jason Azzopardi, dan l-istess deputat għamel aġġornament parlamentari li fih allega li sar frame-up fuq l-ex Kummissarju ta' Taxxi Interni u fih ipprova jimplika l-Segretarju Permanenti ewlieni. Il-kap ta' ċivil Mario Kutajar mhux biss ċaħat, iżda fakkar kif din kienet it-tielet gidba fi ftit żmien li għamel fuq Jason Azzopardi. Jason Azzopardi kien konxju li One News staqsa tax returns kif l-Speaker tal-Parlament huwa obbligat li jinforma kull deputat lill-medja skont il-liġi tkun staqsiet għad-dikjarazzjonijiet ta' dħul. Sa issa Bernard Grech ftit li xejn irreaġixxa fuq dan l-iskandlu ta' Jason Azzopardi, għajr li tkellem mal-medja tal-Knisja u ddefenda lil Azzopardi li anki ammetta mal-Malta Today li għal xi snin naqas jiddikjara id-dħul tiegħu. Jason Azzopardi waħħal fil-proċeduri tas-separazzjoni tal-li naqas milli ddikjara dħul tiegħu għal fini ta' ħlas ta' taxxa. Imkejjen fid-Dar Ċentrali femuna wkoll li Jason Azzopardi huwa konxju li l-kap tal-Oppożizzjoni ftit li xejn għandu awtorità fuqu għaliex Bernard Grech ukoll għamel snin ma jħallax eluf ta' euro f'taxxa.